illum L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti, nġbarna hawnhekk għal di ċelebrazzjoni Ewkaristika f'jum il-Mulej. Ninsabu fit-28 ħadd matul is-sena. U l-liturġija tal-kelma tkellimna dwar il-Mart li jista' jaħkem fuqna fid-dinja, it-talb li nagħmlu lill-Alla biex jenna f'dawn il-momenti diffiċli tal-ħajja u r-ringrazzjament ta' kull ma jtina dan Ġesu. Għalhekk bitħejjija għal din l-Ewkaristija li llum ser nofruha b'suffraġġju għar-Roħ, Torina, Karmenu, Magri, ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li jilkom ħuti li jiena ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-għamejn u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna li wassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla, Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lin. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu meħdija bl-emejjel tajba. Dan nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċitu tas-Sultan ta' Aram, niżel fil-Ġordan u għodu 7 darbiet, bħalma qallu Elużew, il-bniedem talla. U ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjel żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura ant Elużew, il-bniedem talla, u kull min kellu miegħu. Daħal waqaf qudiemu u qallu: Ara, issa naf iva li m'hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha li f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal mingħand il-qaddej tiegħek. U qallu Elużew: Daqskemm hu ħaj il-mulej li lilu naqdi, jien ma nieħu xejn u ma ħadulux, għad li ieħor issikka ħafna. Għalhekk Naaman qallu: La ma tridx, nitolbok li tingħata lill-qaddejja tiegħek tabija ta' żewġ bowla ħamrija, għax il-qaddej tiegħek mhuwiex se jagħmel iżjed sagrifiċċji tal-ħruq u offerti lil allat oħra, jekk mhux lill-mulej. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lill-Alla. Ngħidu flimkien, il-mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Ngħidu flimkien, il-mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb.
ġibditlu rebħa l-eminija tiegħu u drieħ imqaddes tiegħu ngħidu flimkien il-mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. F'għajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tjieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael ngħidu flimkien il-mulej għarra fis-salvazzjoni l-ġnus. L-art kollha minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha, infexxu flena, ifirħu u għannu ngħidu flimkien il-mulej għarra fis-salvazzjoni lill-ġnus. It-tieni qari mit-tieni jittra ta' San Pawla Apostlu lil Timotju. Aziz, ftakar f'Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, li hu min-nisel ta' David skont il-Vanġelu li ħabbart jien. Għalih jien qiegħed imbagħti sal-irbit tal-ktajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma tal-Alla mhijiex marbuta. Għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dawk li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li l-glorja ta' dejjem fi Kristu Ġesu. Din hi kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu għad ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar għad issaltnu miegħu wkoll. Jekk niċħduh jiċħadna u wkoll. Jekk nonqsu mill-kelma li tajna u jibqa' jżomm kelmtu għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. Il-kelma tal-mulej tifħi nrodduha lil-Alla. Alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Iż-żuħajr lill-Alla f'kollox, dan li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Il-mulej ma'kum qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Samarija u l-Galilea. Kif kien dieħel f'raħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bot minnu, ollew leħinhom u qalulu Ġesu Mgħallem ikollok niena minna. Kif rawhom qalilhom morru uru rieħkom lill-qassisejn. U ġara li huma sejrin fiequ mill-mart tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq, reġa' lura jgħajjat u jfaħħar lill-Alla. Ixteħed wiċċu fl-art f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal mhux l-10 fiequ mill-lebra fejn huma d-9 l-oħra. Ma kien hemm ħadd minnhom li jerġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla li f'dan il-barrani. Imbagħad qallu, qum, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bejna. Il-liturġija tal-kelma tal-lum interessanti ħafna. Tkellimna dwar xi ħaġa li aħna miegħu kemm nibżgħu minnha l-mart. U kemm nagħmlu minn kollox biex nżommu ruħna f'saħħitna.
Forsi l-mart, mhux forsi l-mart żgur jiġi anke qabel il-flus. Għax ikollok kemm ikollok flus, ma tistax iġġib saħtek lura. Però id-differenza tal-Vanġelu hija din. Ġesu kien bniedem vera li għatidu niskopru, kien bniedem Alla. Ġesu ma jridx isalva biss il-ġisem tagħna, ma jridx ifejjaqna biss minn dan il-ġisem, imma l-aktar ħaġa importanti għal Alla hija li l-fejjaqna minn ġewwa. Il-fidi tiegħek salvatek. Ħanitilqu pass pass. Fl-ewwel lezzjoni il-profeta Eliżew kien ifejjaq. U immaġinaw kien hemm Naaman li kien marejt min ma jmurx għand xi ħadd li tisma' li qed ifejjaq. Kieku jiena nkun marejt u nisma' li hemm xi ħadd bħal Padri Piju jew xi ħadd li jfejjaq jiena mmur. Min ma jmurx, ħafna jiġu f'dan is-santwarju wkoll jitolbu l-Madonna fi żmien ta' diffikultà. Għandna naraw ħafna minn dan. U jagħmlu sewwa. Il-marda li kellhom kemm Naaman kif ukoll dawn l-10 kienet marda tal-ġdim, tal-ħmiġ ngħidu aħna, u rridu jitnatfu. Kienet marda li teżolak, taqtek mis-soċjetà. Għax tittoqt il-bot, ma tistax tidħol fil-belt, tittajjat li jint marit, ħalli n-nies xin jarawk ġeli kienu jiddendlu anke qniepel, ħalli n-nies xin jarawk jitbedu minnek, għax marda li tittieħed jekk tmiss ma' xi ħadd. Jiena xin kont qed nipprepara l-priedka ftakart fil-Covid. Għax il-Vanġelu jridu npoġġuh fil-prattika tiftakru kemm għadna mbedin minn xulxejn, il-bliet tagħna vojta. Il-mart jaqqat is-soċjetà. Jien għadna qed nara l-Papa Franġisku tiela l-Pjazza San Pietru, id-dinja kollha titlob. Ma kienx hemm firdiet, id-dinja kollha titħabad biex issib soluzzjoni għal din il-marda. Kulħadd jipprova il-vaċċin. Dawn l-10 imġidmin ukoll ingħaqdu fil-mart tagħhom. Min jgħaddi minn xi marda serja u jibda jitla l-isptar għal xi kura tibda tiltaqa' ma' nies li huma morda bħalek u ssir ħabib mingħajr ma trid magħhom. Għax il-mart jaqqad. L-istess kienu dawn l-10 imġidmin. U qed minnhom kien Sammaritani, ġifier Sammaritani u l-Lut ma kienux jitħaltu ma' xulxejn. Imma fil-mart kienu maqudin u marru ħdejn Ġesu jgħidulu biex jitihom il-fejqan. U Ġesu fil-Vanġel tal-lum nitalmu li l-fejqan ma jiġix hekk ta' il-fejqan hemm mixja. Ħanajdilkom żewġ affarijiet fil-Vanġel. Ġesu għadda apposta minn bejn żewġ tibliet fejn kien jaf li jkun hemm dawn il-morda, għax dawn kienu joqogħdu barra mill-belt, fil-periferija. Mela għandna l-Ġesu jfittixhom. U ma jfittxu lil Ġesu. U joqogħdu l-bot, josservaw il-liġi, għax il-liġi kienet tittajjat mill-bot, ma tistax tersaq lejn persuni li mhumiex morda. U Ġesu ma qabadx fejjaqhom mill-ewwel. Ġesu se taqallhom fiequ. X'għamel osserva liġi, morru uru ruħkom lis-saċerdot. Għax dak iż-żmien min kien ifeq minn din marda li kien rari, li timur il-Knisja jsib is-saċerdot. U s-saċerdot jiċċertifika li fieq u mbagħad jista' jerġa' jmur il-Knisja, jista' jerġa' jidħol il-belt, qisu jirċievi ċertifikat. Ara kemm hu biex ngħidlek smart il-Bambi smart, kien psikologu, kien bniedem, kien Alla. X'qallhom Ġesu? Morru uru ruħkom lill-qassis. Biex josservaw il-liġi, ma biex għalek. Qed jgħidilhom jekk temnu ħadd tfiequ. Għax min kien imur del qassis? X'int tfieq tmur, mhux qabel ma tfieq. Huma kienu għadhom morda. Ried il-fidi, emnuh il-ħajfiequ sakemm jaslu ħdejn il-qassis. Fil-fatt hekk ġara. U hemmnu anki dan is-Sammaritani li ma kellux
ir-reliġjon li kellhom l-oħra. F'dak is-sens ma kienx imur knisja, is-Samaritani ma kellhomx tempju. U hawnhekk ukoll sabiħ, it-tempju mhux il-ġebla. Il-ġebla sabiħa, l-iskultura sabiħa. Il-ġebla huwa l-Ewkaristija, il-ġebla huwa Ġesu, il-Knisja huwa Ġesu, huwa l-qalb tagħna. Fil-fatt dawk li kienu jmorru l-Knisja l-lut, l-iktar li suppost kienu jafu, dawk li mandunawx u ma marrux jirringrazzjaw. Marru fit-tempju tal-ġebel jirringrazzjaw, imma dan li ma kienx hemm marru quddiem il-vera tempju. Ġesu. Mhux biss ftakar l-għandu jirringrazzja, imma nduna li fih. Il-Vanġelu jgħidilna huma sejrin indunaw lu fih. Il-Vanġelu kien ċaraw ta' fuq dan li mar jirringrazzja l-Ġesu jgħid hekk. Wieħed minnhom kif ra ruħu imfejja u din hija tagħlima għalina ta'. Iridu ħarsu ġewwa fina kultant, nieqfu fil-ħajja tagħna. Jien qiegħed infieq mill-mart li għandi. Mart mhux fiżiku ta' spiritwali. Jien irid ħares ġew fija kultant, nieqaf, nirrifletti. Mir-rabja qed innaqqas, mill-egoiżmu qed innaqqas. Ħanagħmel parentesi sejra, aħna kollha morda ta' eżisuti. Ix-xuħija marda, kull minuta qed nixjieħu. Ġesu jista' jfejjaqna minn xi marda serja jew b'xi qaddis, imma aħna xi darba u din mhux biex imbeżza ta' ma din ir-realtà aħna dal-ġisem tagħna jixjieħ u jmut. Ix-xuħija hija marda u ma nistgħux iwaqfuha. La intom la jien. Imma Ġesu għax il-mart ma jibatulniex Ġesu din naħħuha minn moħħkom ta' jinġel nirrabja ngħidlu mulej għax bat li dan, x'għamiltlek u aħna nagħmluha ħafna dil-ħaġa, imma Alla ma jibatilniex marta. Pjuttost għax il-mart inġibu aħna, d-dinja tagħna. Law nettax kif qedtilkom aħna bnedmin anki karozza wara 20 sena ħadida tibda tagħmel ħsaħ para l-ġogi ta' saqajk, kunu bħali jkunu l 66 sena sejrin hekk jibdew xi ġok. Ġifieri dan hija realtà tagħna. Hija realtà tagħna u għalhekk meta nkunu konxji tagħha nibdew ngħixu aħjar. Dan li jrid Ġesu ta'. Ġesu ma jridx isalva l-ġisem tagħna biss, irid isalva għax għalhekk ħalaqna biex nkunu miegħu għall-eternità. Għax iħobbna. Lilek u lili kull wieħed waħda minna ħalaqna biex immorru miegħu għall-eternità. U jagħmel minn kollox, u ġieli qiegħda bil-mart. Mhux jagħtihulna l-mart, jien qiegħda bih biex iwassalna. Ħafna nies jiġu anke tapinu f'xi marda serja, jien niftakar meta ħasbu li kelli xi kanser. U għamil ġimgħa nistenna r-riżultati, kemm tlabt iktar, issa jiena suppost wieħed minn dawk li nitlob iktar minnkom suppost, imma kemm titlob iktar, kemm tgħid iktar rużarju, kemm tiġi iktar den Ġesu. Dil-ġimgħa mhux ħankun ċar, ħalli ma tifhmux minn il-persuna. Dil-ġimgħa ltqajt ma' persuna kont nagħllimha jiena xi 30 sena ilu. U niftakar ta' konna l-iskola ma tantx kienet tmur knisja u kont ngħidilha knisja. U l-bieħ meta ltqajt magħha tatni eżempju kbir għax rajta nbidlet. Kien inni 30 sena ma nara. Qasara ftajjar fit-tniex. U tatni eżempju kemm temmen. U saqsajt it-tela tilfet tarbija, kella tarbija qalu għamel abort, kella tarbija oħra qalu għamel abort. M'għamlet l-ebda abort. L-hom għandha żewġ titfal f'saħħithom. Titlob kuljum għaddit mill-mard u resqet lejn Alla. Għaddit mid-tbatija u resqet lejn Alla. Għax Alla l-importanti għalih li inti u jiena xinnagħlqu għajnejna. X'tiswa l-ħajja tgħix 90 sena. Jekk ma għall-eternità ma tkunx ma' Alla. L-infern tafu x'inhu, mhux ħanbażżab l-infern taf tmut taf li inti l-ferħ tiegħek falla biss. Taf li qiegħed hemm Alla ma tistax tarah. Qatt ma tista' tkun ferħan. Immaġinaw din qed kemm il-darba jkollok l-arusa li tħobb ħafna, inti f'kamra u foħra. Tisemgħu il xulxin tafu li qegħdin ma' xulxin, ħdejn xulxin u ma tistgħu qatt tal-eternità tiltaqgħu. Dik tal-infern. Għax aħna x'nimmutu nindunaw kemm hu kbir Alla u kemm u biss jista' jagħtina l-ferħ.
Imbagħad nindunaw illi għall-eternità ma nistgħux inkunu miegħu. U Ġesu dan li qed jipprova anke permezz ta' Marda dan li qed jipprova jgħidilna qumu minn dik ir-raqda. Għalhekk id-tbatija rridu ngħixuha mhux nagħtu l-injection u noqtlu n-nies. Biex tifhem għaliex il-Knisja tgħid ċertu affarijiet u għaliex it-tagħlim tal-Alla hekk, irridu nifhmu x'hemm wara. Jien biex naf li dik fl-aħħar minuta ta' tbatija dik il-persuna ma salvax ruħha tgħidlu mulej aħfirli. Għax noħdilha dik iċ-ċans jiena dik għax jiġri bejn ir-ruħ u Alla ħadd ma jafa dik il-ħaġa. Eżħuti, il-pritka ħarġet fid-differenti mill-li ħsibt jiena ta'. Imma dan li nixtieq li nifhmu għax Alla jħobbna b'imħabba kbira. Alla ma rridx isalva biss il-dan ġisem tiegħi. Ġisem tiegħi jaf li xi darba aħna nafu li xi darba jispiċċa. Alla jrid ifejjaqna minn ġewwa. L-uniku wieħed li iltaqa' ma' Ġesu sewwa minn dawk l-10 kien dak li mar jirringrazzjah kelma żgħira fuq ir-ringrazzjament. L-oħrajn baqgħu l-bot minnu qatt ma ltaqgħu wiċċ miegħu, qatt ma messulu saqgħu irringrazzjaw u bisulu saqgħa dan niżel arkub teħu qudiemu wieħed barrani li ma kienx jemmen. Imma ltaqa' ma' Ġesu wiċċ imwiecċ. Għax l-oħrajn xinfiqu issa fiqna laqwa li feqna. Kemm nagħmlu għadin aħna kultant. Nitolbu naqlaw grazzi mbagħad ma nagħmlu. Ringrazzjament ta' fuq ġifier mhux li tiġi wara tgħidlu grazzi mulej ta'. Dik importanti imma li tibqa' ma' Ġesu tarfu bħal marfu dak is-Sammaritan arfu sewwa arfu fil-fatt qallu mur il-fidi tiegħek salvatek. U Ġesu inkjett x'in id-disa l-oħra ma marrux. U inkjett mhux għax jiggwadanja xi ħaġa Ġesu u nieqaf ta' xam ħafna xtejn. Id-dnub aħna bid-dnub aħna ngħidu noffendu lil Alla, ma nistgħux noffendu lil Alla x'Alla huwa perfett. Alla ma jistax jinkjed bid-dnub tiegħi, Alla jinkjed pjuttost għax jarani sejjer fit-triq il-ħażina, ħanġibilkom eżempju. Jien għandi tfajla tiegħi tieħu droga. Li qed tagħmel li ħsara le. Imma jien ninkjed ta' xi nħobba. L-istess Ġesu. X'injara nagħmlu dnub jinkjed ta' xi ħobbok. Għax jaf li ħalqek biex tkun miegħu u inti battri oħra. Imma lil Alla ma nistgħux noffendu jew naħdulu xi ħaġa xu perfett. Eżis ħuti, Alla tant iħobbna li jbati għax iħobbna. U hemm xi mħabba ikbar minn dik. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa li flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art. Kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn. Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġin u sar bniedem. Salbuh għalina, bada taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh. Fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-iben. U li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-luwiet il-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżiż aħna il-qajna bil-fidi, it-tħabbira tas-salvazzjoni, għalhekk inroddu ħajr lil Alla kif għamlu l-Lebrużi imqajjem minn Ġesu u nitolbu fil-waqt li ngħidu mulej jisma' t-talb tagħna. Mulej jisma' t-talb tagħna. Tolbu għall-Knisja, għall-Papa u għall-Isfijiet biex juru l-bnedmin kollha li inti kbir fl-imħabba tiegħek għalina nitolbu mulej jisma' t-talb tagħna. Tolbu għall-mexxejja tal-ġnus, għall-mexxejja ta' pajjiżna biex jibnu soċjetà mhux fuq il-gwadan ekonomiku biss, imma wkoll fi spiritu ta' rikonoxximent u qsim tal-ġid nitolbu mulej jisma' t-talb tagħna. Tolbu għal dawk li huma morda,
speċjalment bil-marda tal-lebra fid-dinja tal-lum. U għal kull min jaħdem kontra l-mart u d-batija, ġifiri għat-tobba u għan-nurses. Nitolbu u lej jisma t-talb tagħna. Tolbu għalina biex nitalmu nirringrazzjaw lilek dejjem u mhux biss meta jkollna bżonn. Nitolbu u lej jisma t-talb tagħna. Tolbuk mulej għal-familji tagħna u għal-mejtin kollha tagħna biex tagħtihom dak kollu li għandhom bżonn. Nitolbu u lej jisma t-talb tagħna. U Alla inti lajn tal-ħajja ta' issa għal dak li ġej għamil li ħadd ma jfittxek biss għas-saħħa ta' ġismu imma li f'dan il-jum qaddis kull bniedem irodlok ħajr għad-don tal-fidi u l-Knisja tagħti xhieda tas-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek il-mulejja tal-għolin kollox tridek tajna Benedetto situs Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' nitolbuk mulejjiet talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulejji magħkom. Nerfu lubna l-fuq. Nizzu ħajr il-mulejja Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew. Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġi t-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rrodulek ħajr. Xekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Għalhekk nissibu tajja tal-anġli fer kbir intennulek u ngħidu qaddis, qaddis, qaddis lej Alla tal-eżerċitu smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek wasanna fil-ogħla tas-smewit imbirek minn ġej f'isem il-mulej wasanna fil-ogħla tas-smewit. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħ ibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa radlek il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal ħudu biex jorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi
tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U radulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U meċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari nitolbu għar-Roħ Torina, Karmenu, Magri. Nitolbuk milej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, mal-raġel taħħa San Ġusepp, mal-Apostlu u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mlej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għana u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, jgħid l-apostli tiegħek, nħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx lejn dnubietna, tħares lejn fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li trid fija, li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Dan l-ħaruf Talla, dan huwa dak li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għal dil-ikla tal-ħaruf. Kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu.
Fil-waqt li nirringrazzjaw il-Ġesu li jinsab fil-qalb tagħna, nitolbu ħienna biex ngħixu l-Vanġelu li smajna llum. Kunu nies ta' talb, kunu nies li jdu nintaqgħu ma' Ġesu. U meta jkollna bżonn fid-batijiet tagħna nersqu lejn Ġesu. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Kan ngħidu tleta fumeriet il-Madonna għal bżonnijiet li għandna anke fis-saħħa tagħna biex nirringrazzjaw lill-Madonna ta' kull ma tagħtina. Slima lik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Tal-mewt tagħna amen. Slima lik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, klopalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik, Marija, bil-grazzi inti mimlija, s-Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, klopalina midimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna amen. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. L-għandna grazzi, noħorġu minna mingħajr tija. Nitolbu. Fiċċokon tagħna mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tgħajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek u kol tagħtina sehem fin-natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Wara l-quddisa jekk hawn minnkom forsi ġejtu minn Malta, familji li għandkom bżonn ftit talb partikolari, ħanidħlu fil-kappella u nagħmlu mument ta' talb biex nitolbu l-grazzi li għandna bżonn f'riġlejn l-artal tal-Madonna, nitolbu għal tant nies li jgħidulna biex nitolbu għalihom. Qegħdin fix-xahar ta' Rużarju għada infakru l-aħħar dera tal-Madonna ġewwa Fatima fejn qaltilna l-paċi jisseħ. Nkomplu nitolbu ħalli ma jkunx hemm intenzjonijiet ħżiena wara xi tip ta' ftehim. Is-Sibt fis-sitta ta' flaxija jkun hawn l-adorazzjoni u l-barka sagramentali. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb. Lilek ukoll. Fatima deret l-om tana Marija li ċkejkna tlet rajja tfal safja għalija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.